Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni Servizzi tal-Ilma Karl Cilja qal li minkejja li Malta hija nixfa mingħajr riżorsi naturali bħal muntanji u xmajjar hija wkoll gżira mdawra bl-ilma baħar. Spjega kif il-Korporazzjoni Servizzi tal-Ilma qed iddawwar skarsezza f'risorsa biex tirdoppja l-produzzjoni tal-ilma tax-xorb fil-Gżejjer Malti. Sas-sena 2030 ħankunu qed nirdoppjaw il-kapaċità ta' desalinazzjoni f'Malta. Ħankunu qed inkabru nirdoppjaw il-kapaċità ta' kemm il-pajjiż jiflaħ jitratta l-ilma tal-baħar biex nagħmlu f'ilma potabbli. Għal dan il-għan ser jinbena pjan ġdid fl-Absi li qal ser juża teknoloġija favur l-ambjent biex ibiddel l-ilma tal-baħar f'ilma tax-xorb sikur u ta' kwalità għolja għad-djar u għal-negozji madwar Malta. Fisser kif l-impjant huwa parti mill-Pjan Nazzjonali ta' Investiment tal-Korporazzjoni b'investiment ta' 400 miljun euro għal 10 snin li ġejjin biex tkun żgurata provvista tal-ilma sostenibbli għal pajjiż u titnaqqas id-dipendenza tagħna fuq riżorsi naturali limitati tal-ilma. Impjant jipproduċi għandu kapaċità massima ta' ċirka 30,000 metru kubu kuljum, ħajġi rdupjat għal 60,000 metru kubu kuljum. Kontratt ta' ċirka 35 miljun euro. Warajh ħankun qed noħorġu sejħa l-offerti f'Pembroke fejn ħankun qed naraw proġett simili fejn ħankun qed nirdupjaw l-kapaċità wkoll ġewwa ir-Reverse Osmosis plant ta' Pembroke, qed inħarsu wkoll lejn pjan ġdid fin-nofsinhar ta' Malta fejn ħajkun jiflaħ kapaċità ta' ċirka 40,000 metru kubu ta' ilma kuljum. Qal li x-xogħol fuq il-fażi ta' disin u l-kostruzzjoni huwa mistenni jibda la darba tintemm il-proċess tas-sejħa l-offerti aktar tard din is-sena.